Tul l-aħħar xhur Malta komplit tkun pajjiż attraenti għas-settur tas-servizzi finanzjarji. Tant li ċentru għan-negozju inawguratu lill-jum tal-ġimgħa mill-Prim Ministru Joseph Muscat diġà għandu fih danu 120 ħaddiem. U llum minn tliet malaj ġifier id-domanda mill-ewwel rajnija għandna 9 tenants kollha barranin. Mario Vella, direttur taċ-ċentru, spjega kif dan sar b'investiment ta' 8 miljun euro u huwa parti minn proġetti kbar li se jara lukanda ta' 5,000 San Ġiljan tingħaqad ma' katina ta' lukandi internazzjonali bl-isem ta' Marriott. Fil-preżenza tal-Prim Ministru sodisfatt bil-fatt li qed ikompli jitkattar ix-xogħol, Vella spjega kif iċ-ċentru inawgurat huwa xhieda tad-domanda b'saħħitha li għandu l-pajjiż fil-qasam tas-servizzi finanzjarji. L-iktar financial services. U gaming għaw xaħġa wkoll, imma financial services il-qofol. F'dal aħħar xhur rajtu anke l-financial services jibqa' jissaħħaħ hawnhekk f'Malta. Aħna sibna di domanda. L-investituri spjegaw kif la darba ċ-ċentru huwa inawgurat issa huma ffukati fuq li joħolqu akkomodazzjoni ta' valur għoli u mill-iktar moderna li tkompli tikkumplementa l-proġett.